Wara ċanfira daqs doċċa kiesħa, Godfrey Farrugia ċeda l-armi. Anthony Buttigieg li fil-jum tal-ħamis ħabbar li ħireġ għal-kap qal li Times li kemm il-darba Godfrey Farrugia jipprova jilħaq kap tal-Partit Demokratiku dan ikun qed jagħmel disservizz lejn il-fundaturi tal-partit innifsu. Buttigieg spjega li l-affarijiet ma jidhrux sew kemm il-darba l-ewwel ikollok lil Marlin Farrugia bħala kap tal-Partit Demokratiku imbagħad is-sieħeb tagħha jilħaq kap warajha. Pronta kienet it-tweġiba ta' Godfrey Farrugia li l-ewwel kienet itella u jniżżel joħroġ, iżda wara l-kummenti ta' Buttigieg ċeda l-armi minnu fih. Mat-Times Anthony Buttigieg qal li aktar qabel kien irreżenja minn deputat kap tal-Partit Demokratiku wara li ma qabilx ma' Marlin Farrugia li tefet ħarsitha biex toħroġ għal kap tal-Partit Nazzjonalista. Dan fid-dawl li kliem Marlin Farrugia fuq l-erba' kontestanti fit-telliq għal kap Nazzjonalista huma non-starters. L-elezzjoni għal kap tal-Partit Demokratiku mistennija ssir f'Ottubru u Marlin Farrugia mlita ċara li biex tivvota f'din l-elezzjoni trid tkun mort żewġ get-togethers li torganizza f'waħda mill-proprjetajiet tagħha.